From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej li mexxi qlubna fl-imħabba ta' Alla u s-sabar ta' Kristu ikun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina o Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, hemm xi ħadd fostkom imnikket? Ħalli dan jitlob. Hemm xi ħadd ferħan? Ħalli jkanta s-salmi. Hemm xi ħadd marit fostkom? Ħalli dan isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja biex dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt f'isem il-mulej. It-talba tal-fidi issalva lill-marit u l-mulej iqajmu u jekk ikun għamel xi dnubiet jinħafrulu. Stqarru wieħed lill-ieħor in-nuqqasijiet tagħkom u jitolbu għal xulxin biex hekk tfiequ. It-talba tal-bniedem ġust magħmula bil-ħerqa għandha qawwa kbira. Elija bniedem bħalna kien, meta talab bil-ħerqa biex ma tagħmilx ix-xita għal 3 snin u 3 xhur sħaħ, ix-xita ma għamlitx fuq l-art. U meta reġa' talab, is-sema rat ix-xita u l-art għamlet il-frott. Ħuti, jekk xi ħadd minnkom jitbiet mis-sewwa u xi ħadd ieħor iġibu lura, dan għandu jkun jaf lil min ressaq lura mit-triq il-ħażina il xi midneb jeħles ruħu mill-mewt u jostor kotra ta' dnubiet. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Lilek mulej insejjaħ fittexejni. Isma' leħni u ninsejjaħlek. Ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Ikunu jdejja merfuqa il fuq bħas sagrifiċċju fil-għaxija. Flimkien
ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Ed li mulej il-ġiem fuq fommi, għamilli lassa ma bibx u ftejja, imma lejk mulej sidi, jien indawwar għajnejja, fik nistken, la tħallinix nintrema. Flimkien, ikun it-talb tiegħi bħal inċens quddiemek. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ġiebu quddiem Ġesu xi tfal ċkejknin biex iberikhom. Iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, iżommuhomx, għax tagħmlu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fiha. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Meta nisimgħu kliem bħal dan ħireġ minn fom Ġesu, ma nistgħux ma niftakrux fl-esperjenzi illi aħna għandna jew kellna fil-kumpanija ta' tfal iż-żgħar. Ġesu jispeċifika illi rridu nerġgħu insiru bħal dawn iċkejknin u jispeċifika li rridu nkunu bħal tfal iż-żgħar, ġifieri tfal iż-żgħar, mhux it-tfal kollha, ma tfal l-aktar ċkejknin fl-età biex aħna jkollna aċċess għas-saltna ta' Alla. Nippruvaw nifhmu flimkien f'dan l-ftit ħin li għandna x'rid ifisser jew x'naħsbu li rrid ifisser Ġesu b'dan il-kliem. Min huma it-tfal? Ħa nipprova nagħmel lista qasira tal-kwalitajiet illi għandhom it-tfal ċkejknin. L-ewwel nett. Meta aħna nosservaw kif iġibu ruħhom it-tfal, nindunaw li t-tfal mhumiex ikkundizzjonati mill-esperjenza. Għaliex għax esperjenza m'għandhomx u ma ċkejknin wisq biex iħallu it-toqol tal-ġrajiet, tat-tiġrib li għaddew minnu jafasom l-isfel u allura huma ħlejqiet liberi. Narawhom illi jgħixu ġurnata b'ġurnata. Kapaċi jgħixu il-moment, kapaċi jgawdu dak illi il-moment ta' dak il-ħin joffrilhom. Sew jekk u tajjeb u sew jekk u inqas tajjeb. It-tfal kapaċi wkoll jafdaw u jintelqu f'idejn min iħobbhom. Ninnotaw illi hekk anke il-ġesti fiżiċi tagħhom, il-mod kif huma jaqbdu idejn oħrajn l-adulti biex iħalluhom imexxuhom. Joħduhom anke fejn ma jafux, fejn ma jkunux jafu sejrin. Għandhom din il-kapaċità f'kelma waħda tfal huma ħlejqiet liberi. Ma jiddejqux juru il-ħtiġijiet tagħhom lanqas, kultant anke b'mod insistenti iżejjed illi jdejjaqna, tant illi naħsbu li huma kapriċċjużi. Però Ġesu minkejja dan kollu ipoġġihomna qudiemna dalgħodu bħala mudell għal mod kif aħna għandna niksbu lura l-libertà illi forsi tlifna. Mudell ta' ħlejqiet ġodda. Imma wieħed forsi jista' jistaqsi u jgħid kif jista' jkun li jien issa forsi mobbi bl-età, forsi llum risi anke lejn il-mewt, ma nafx, imma
wieħed jgħid issa jista' jkun li jiena narġa' lura u nikseb lura din l-innoċenza u din il-libertà interjuri li l-mulej qed jitlob minna biex aħna nirdu s-saltna Alla. U allura aħna niftakru fil-kliem li Ġesu qal lil Nikodemu kif insibuh fil-Vanġelu skont San Ġwan. Anka Nikodemu fix-xjuħitu meta Ġesu qallu li jeħtieġ li jitwielet mill-ġdid biex ikun jista' jifhem u jara s-saltna Alla, il-mistoqsija li Nikodemu għamillu kif jista' jkun li jien nista' nerġa' nidħol f'ġuf ommi wara dan iż-żmien kollu. Ċertament li mhuwiex dan il-ħsieb ta' Ġesu. Ġesu ma jridniex nagħmlu l-impossibbli, imma qiegħed jistedinna li aħna nitwildu mill-ġdid fih u permezz tiegħu. Ħut il-mamudija li aħna rċevejna tatina il-kapaċità li aħna nagħmlu dan. Imma hija grazzja li aħna rridu kif jgħidu bl-Ingliż nitteppjaw, nutilizzaw. Ġifri jekk aħna llum fil-mument partikolari li qegħdin nisimgħu din il-kelma dal-għodu, nagħmlu talba sinċira lil mulej u ngħidulu mulej, għatini qalb li tixbaħ lil dik ta' tfal xkejknin. Li jiena nkolli kapaċità li nintelaq fidejk mingħajr kundizzjonijiet, mingħajr ħafna pjanijiet u proġetti u pretenzjonijiet u li jiena nafdak li inti għandek għalija pjanijiet ta' mħabba, pjanijiet sbieħ, pjanijiet ta' ġid mhux biss għalija imma għall-umanità u għall-ħolqien kollu. Ħutina nistedinkom li nagħmluha din it-talba b'sinċerità u l-mulej żgur li jista' jagħmel dak illi aħna forsi lanqas biss noħolmu li nistgħu nagħmlu mingħajr l-għajnuna tiegħu. Ħuti jeżis, il-mulej jrid li aħna nersuq lejh bil-fiduċa għax huwa dejjem lest biex jagħtina dak li għandna bżonn, ejjew nresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja, l-Arusa ta' Kristu, biex tikber dejjem fil-qdusija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għad-dinja biex tgħix fil-għaqda u s-sliem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għaċkejknin u għal-foqra biex ma jiġu qatt imneżza mid-dinjetà tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex fil-ħnina kbira tiegħek inqumu kuljum għal ħajja ġdida nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla li bħala missier taf li l-uliedek kollha bisimhom għatina li nduru lejk b'qalbna kollha u bħal Marija il-qaddejja tiegħek infittxu li nagħmlu dejjem dak li trid int, illi mal-Iben u mal-Ispirtu Santu tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjem nitolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna. U fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, int l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex issiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu is-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew Ħuti issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla biex verament aħna nkunu familja waħda u liet l-istess Missier.
مissirna illi jinti fis-smawiet, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ti danu Ġesu, danu l-ħaruf ta' Alla li neħħi dnubiet tad-dinja ħenjin aħna lillum mistednin għal dil-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jiena Robert Farrugia, għallim tal-istorja u tal-arti, lettur każwali fl-Università ta' Malta u qed nagħmel dottorat fil-filosofija. Jiena bħal kull Malti naħseb ieħor trawwimt u trabbejt f'familja nisranija u mibsiri l-familja tiegħi huma eżemplari ġifieri. Però jiena tajt u għaddejt żmien twil fejn ħassejt li jiena s-sultan ta' ħajti speċi ta' m'għandi bżonn l-ebda istituzzjoni jew twemmin ieħor li jgħidli x'għandi nagħmel u hemmhekk fejn tlaqta rasi bażikament. Biż-żmien bdejt ninduna li qed tfalli din l-identità u ma baqgħetx tagħmel sens, kien ċirku vizzjuż, ċirku jdur fuq innifsu. Allura hemmhekk fejn ġibart dort lura il-kelma tal-Alla lejn il-Vanġelu ovvjament u hemmhekk qed nipprova nisallhom nifhem il-ħajja tiegħek u kif għandha nistruttura speċi ta' u għawek jisu fej verament nħoss ċentru u identità verità qawwija li għalija punta referenza u f'kull ma nagħmel dejjem nerġa' mmur lura lejh. L-Ispirtu Santu għalija huwa dak li jdawwal li moħħi u jrattab li qalbi li f'ċertu sens għalija huwa rigal li ma jistħoqlix u ma ħaqnix, imma f'dak iċ-ċokon f'dik id-djufija li naf li proprju ma ħaqnix, nħossni maħbub, nħossni jisni allura aċċettat u fl-istessin nħoss ċertu fejqan ukoll. Jien nistqar li nħossni jisni kitarra li tiskorda ruħha kultant żmien. U allura l-Ispirtu Qaddis jgħinni biex nerġa' nikkorda ruħi, anzi kurdani, u nerġa' nsib dik il-melodija li għalija l-melodija vera hija l-paċi, s-serħan, il-paċenzja. Niftakar f'din il-ġabra, f'din is-skiet, ħassejt il-preżenza qawwija f'ħajti f'dak il-mument li kienet preżenza ta' ħlewwa u ta' paċi kbira li f'ċertu sens bidlitni b'ħajti ta' taħt fuq u propju għaliex tatni identità ġdida, l-identità li ngħix mhux bħala s-sultan imma bħala l-qaddej. U allura jisu ħriġt iktar din il-ħsieb, din il-qawwa fija li nagħti każ iktar il-bżonnijiet ta' mhux tiegħi biss imma tal-oħrajn. Din hija talba ta' Thomas Merton, wieħed mhux l-iktar favorit, kittib spiritwali favorit tiegħi. Naħseb qisu ħossa miktuba għalija b'xi mod. Qisu kitibha indirizzata lili jew kien fl-istess stat li ninsab dejjem fih kważi li mxanna ċertezza u professess non fid-dubju wkoll. Allura dejjem nittama u nixtieq u dis-sens ta' kontinwità li dejjem għad irid nasal speċi. Toġobni ħafna li Thomas Merton sinċir biżżejjed li juri li huwa dajjef u għandu bżonn l-għajnuna bażikament bħal kulħadd. Mulej Alla tiegħi, m'għandix idea fejn jiena sejjer, m'iniex nara ħatri qudiemi, ma nistax naraf u nifhem eżatt fejn se twassalni. Lanqas ma naf sewwa sew li nnifsi u l-fatt li naħseb li miexi mar-rida tiegħek ma jfissirx li fir-realtà qed nagħmel hekk. Imma nemmen li x-xewqa li għandi biex noġob lilek toġbok ta' bilħaq. U nittama li għandi din ix-xewqa f'kull ma nagħmel. Nittama li ma nagħmel xejn li jista' jxekkel din ix-xewqa. U fiduċjuż li jekk nagħmel hekk int tmexxini fi triq it-tajba, anke jekk ma naf xejn dwarha. Għaldastant nibqa' naf dak dejjem, anke meta nħossni mitluf u għaddel tal-mewt. M'iniex ser nibża li int dejjem miegħi u min ser tħallini qatt nitħabat waħdi.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbih kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbih kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema kda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħinina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta s-Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turuf nagħti u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Jagħmilha avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nissa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. U mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om l-iżjed safja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba.
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisa ommalla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqadsa u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek
Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giusepp arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.